Analisti jantiċipaw li l-effetti pożittivi tal-miżura stabilta li mill-bidu ta' frar raħset il-prezzijiet ta' aktar minn 400 prodott tal-ikel essenzjali u se jibqu stabbli sa mill-inqas Ottubru li ġej se jkomplu jirrankaw u jrażnu l-inflazzjoni simili kif seħħ b'mod sinifikanti anke x-xahar li għadda. L-Aġenzija tal-Istatistika Ewropea l-Eurostat qalet li f'Marzu ir-rata inflazzjoni f'pajjiżna reġgħet naqset biex waqgħet għal 2.7% l-inqas waħda minn Diċembru tal-2021. Dan ukoll taħt il-medja tal-inflazzjoni li kienet osservata taħt l-aħħar Gvern Nazzjonalista. Dwar dan tkellem ukoll il-Prim Ministru Robert Abela f'attività politika il-ħadd fit-tilgħin fejn refera għas-suċċess ta' din il-miżura. Issa fi frar dak li għamilna ħalla effett sinifikanti. Kellna għall-ewwel darba f'diversi snin. Tnaqqis l-isfel flok żieda l fuq fil-prezzijiet tal-prodotti tal-ikel. Imbagħad f'tal-aħħar jiem toħroġ statistika il-Eurostat u tgħidilna wkoll illi anke f'Marzu l-effett ta' dak li għamilna bl-iskema stabbilta reġa' għat-tieni xahar konsekuttiv ħalla impatt pożittiv. Dan meta fattur prinċipali wara tnaqqis fl-inflazzjoni in ġenerali reġa' kien l-andament fil-prezz tal-ikel f'pajjiżna. Ir-rata ta' inflazzjoni speċifika fil-prezz tal-ikel naqset għal darb'oħra biex issa 3.7% inqas minn Jannar li għadda. Fil-fatt ir-rata osservata fix-xahar li għadda kienet l-inqas waħda f'27 xahar. It-tnaqqis inħassew kemm fir-rata tal-ikel ipproċessat kif ukoll dak mhux ipproċessat. Filwaqt li l-iskema stabilta jintiża biex iżżomm il-prezzijiet tal-ikel stabbli wara l-ewwel tnaqqis ta' frar, jidher li l-impatt ta' tnaqqis għadu qed jinfirex. Dan jista' jkun ikkawżat mill-fatt li aktar stabbilimenti qed ikomplu jissieħbu fl-iskema immexxija mill-Ministeru għall-Ekonomija. Minn barra hekk prodotti li mhumiex fl-iskema u li allura spiċċaw ola qegħdin jitraħħsu wkoll biex jibqgħu kompetittivi. Analisti rimarkaw li ċifri ippubblikati s'issa għadhom bi stima u dawk finali jiġu ippubblikati mill-Eurostat fi 17 ta' April waqt li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika joħroġ dawk tal-indiċi tal-beħ bl-imnut fi-23 ta' April. Għaldaqstant l-impatt tal-miżura tal-Gvern fuq dan l-indiċi mistenni li jkun aktar b'saħħtu għax il-kejl tal-Eurostat jagħti ħafna importanza lil oġġetti ikkonsmati mit-turisti bħal prezzijiet ta' ristoranti, titjiriet u lukandi u allura inaqqas l-impatt ta' bidliet fil-prezz tal-ikel fuq il-kejl globali tal-inflazzjoni.